Wara li fl-aħħar jiem il-Prim Ministru Roberta Bella taħjil li l-iskema stabbiltà se jkun qiegħed iwaqqafha minkejja li ftit qabel kien saħaq illi se jsostniha, bosta Maltin u Awċin qed jistaqsu kif b'mod mill-aktar effettiv se jkun qiegħed jissalvagwardja l-interessi tal-familji quddiem il-kriżi tal-għoli tal-ħajja. Dan kif diversi persuni qed jistennew id-diskors tal-budget tas-sena 2025 li mistenni jitwassal lejn l-aħħar tax-xahar ta' Ottubru, budget illi l-imsieħba soċjali qed jiddeskrivuh bħala wieħed essenzjali sabiex pajjiżna jbiddel ir-rotta li jinsab fiha wara illi l-Gvern daħħalna f'excessive deficit procedure. Il-ġimgħa fil-għodu Net News staqsa lis-Segretarju Parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Andy Ellul x'passi se jkun qiegħed iħabbar il-Gvern minn hawn u ftit tal-ġimgħa oħra quddiem is-sejħa tal-imsieħba soċjali. Ellul faħħar il-mudell ekonomiku li Gvern tal-Labor mexa bih tul dawn is-snin minkejja iż-żieda fil-popolazzjoni u nuqqas ta' investiment fl-infrastruttura. Madankollu għad-domanda ta' Net News dwar kif se jgħin b'mod dirett lill-familji Maltin u Awċin, Ellul stedinna nistennew id-diskors tal-budget. Ġala darba l-modell ekonomiku li tant jiġi kritikat wassalna sa dan is-suċċess kollu. Issa qegħdin f'pożizzjoni bħala pajjiż illi nagħmlu dak il-pass li jmiss flimkien ma' l-imsieħba soċjali u flimkien ma' diskussjoni miftuħa biex kif qed illum waqt id-diskors tiegħi jibqa' jkollna suq tax-xogħol b'saħħtu. Ma effettivament anka l-familji Maltin u Awċin minħabba li ingħatax tifhem ukoll illi l-iskema stabbiltà mhux se tiġi estiża. Kif se jiġu mejjuna il-familji Maltin u Awċin b'mod effettiv? Ovvjament jiena nistiednek tistenna ftit issa għal-diskors tal-budget. Intant mistoqsimi tal-Gvern se jkun qiegħed jippubblika l-istudju li bih iddeċida li jpoġġi restrizzjonijiet fuq ħaddiema minn pajjiżi terzi u li jaħdmu bħala xufiera tal-cabs jew couriers. Andy Ellul ma kienx jaf iwieġeb u saħaq li dan ma jaqax taħt ir-responsabilità tiegħu. Minn fejn teħdet id-deċiżjoni biex ikunu dawk it-tnejn biss? U ma sarx taħt dekasteri li jien politikament responsabbli minnhom u allura ma sax inwieġbek. Francesco Catania, Net News.